It-tnejn kien l-aħħar jum biex pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jimplementaw direttiva li ssaħħaħ waqt li f'ċertu pajjiżi tintroduċi drittijiet ġodda għal vittmi ta' reati kriminali. Madwar l-Ewropa kull sena jkun hemm 30 miljun reat kriminali investigat mill-Pulizija, b'numru sostanzjali jinvolvi ċittadini Ewropej li jkunu fuq btala jew impenn f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Kien f'dan l-ispirtu li tħejja abbozz b'qafas ta' drittijiet minimi li jridu jitħarsu fi kwalunkwe pajjiż tal-Unjoni Ewropea mingħajr ebda diskriminazzjoni. Fost oħrajn dan jipprovdi l-vittmi bi protezzjoni effettiva, għajnuna professjonali, aċċess għall-informazzjoni u l-ġustizzja u sosten finanzjarju bid-dritt fejn hu mistħoq. Aspett kruċjali f'dan kollu huwa l-lingwa mitkellma fil-qrati, għal dan il-għan id-direttiva tobbliga l-membri stati biex jipprovdu s-servizz ta' interpretu għal min jeħtieġu waqt il-proċeduri. F'pajjiżna id-direttiva diġà daħlet fis-seħħ u permezz tagħha qed jiġu introdotti wkoll miżuri ta' rikonċiljazzjoni li jqarbu l-vittmi mal-aggressuri. Qed isiru wkoll sforzi biex kull entità li taħdem mal-vittmi tal-kriminalità tipprovdilhom informazzjoni kollha dwar id-drittijiet tagħhom. Il-Victim Support Malta kien żvelat li matul l-2014 biss kien hemm 16,648 reat kriminali rrappurtat lill-Pulizija. L-avukat u chairperson fil-grupp Roberta Lepre elenkat żewġ aspetti li se jagħmlu differenza għall-vittmi. Permezz lat dwar drittijiet tal-vittmi għandna wkoll id-dritt għal għajnuna legali, ġifieri li persuna tkun tista' taċċessa servizz ta' avukat mingħajr ħlas. U importanti wkoll ħafna id-dritt li vittma tiġi assessed għal bżonnijiet tagħha x'inhuma, ġifieri meta tagħmel il-kuntatt mal-awtorità kompetenti nifhmu verament dik il-vittma x'bżonnijiet għandha biex imbagħad inkunu nistgħu nirriferuha għas servizzi li jkollha bżonn.